Fjum il-mara ġiet imnedija inizjattiva li lan tagħha u biex jiġi provdut servizz ta' child minding għat-tfal tal-membri tal-Kunsill waqt il-laqgħat statutorji tal-Kunsilli Lokali. Permezz ta' dan is-servizz il-membri kollha tal-Kunsill Lokali, Reġjonali u l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli se jkunu jistgħu jagħmlu bilanċ aħjar ir-responsabbiltajiet tal-familja u l-impenni uffiċjali fih dan il-Kunsill Lokali. Is-servizz ta' child minding waqt il-laqgħat se jkun qed iwassal sabiex il-governanza lokali ssir aktar innovattiva u inklusiva billi jkunu msaħħa l-opportunitajiet għal dawk li jixtiequ jikkontribwixxu għall-iżvilupp tal-komunitajiet tagħhom b'anqas peace fuq il-ħtiġijiet personali u tal-familja tagħhom. Waqt diskors qasir is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafa Civelli, semmit kif dawn l-aħħar snin ġew introdotti diversi miżuri sabiex dawn l-isfidi jiġu indirizzati u jgħinu lil ġenituri u l-kustodji isibu bilanċ kemm fis-settur pubbliku kif ukoll fis-settur privat. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonici, qal il-mira tal-Gvern li jkun hemm parteċipazzjoni akbar tal-mara fid-dinja tax-xogħol fil-ħajja pubblika u f'pożizzjonijiet ta' tmexxija u semma li l-ammont ta' kunsiliera nisa fil-bidu ta' din il-leġislatura meta mqabbel mal-leġislatura tal-Kunsilli Lokali ta' qabel żdied b'5%. Fil-waqt li ringrazzjat lill-kunsiliera kollha għall-ħidma tagħhom sabiex joffru l-aqwa servizz liċ-ċittadini u biex ikollna aktar lokalitajiet isbaħ u aktar inklusivi, Dr. Lidja Abela semmit kif din l-inizjattiva hija pass ieħor fid-direzzjoni tajba. Tħabbret inizjattiva sabiħa immens tagħna tfal fejn mhux biss qegħdin ninċentivaw lin-nisa biex joħorġu fid-dinja politika u fil-ħajja tax-xogħol iżda wkoll qed isir dan bil-fatti li permezz tagħha in-nisa kunsilliera u anke irġiel li għandhom it-tfal għadhom żgħar għandhom l-opportunità li jieħduhom fil-binja tal-Kunsill Lokali. Din hija pass fid-direzzjoni tajba u timlina b'kuraġġ li se nkomplu naħdmu il qudiem biex inħajru aktar nisa joħorġu fil-ħajja politika.